10 ta' Frar, San Pawl patrun ta' Malta, apostlu tal-ewwel seklu. Illum fil-Gżejjer tagħna u kull fejn hemm il-Maltin tiġi ċċelebrata il-festa ta' San Pawl, patrun ta' Malta. Din hija ġrajja ta' importanza ewlenija fl-istorja ta' pajjiżna. Huwa l-jum tal-Magħmudija ta' Malta, għaliex kienet din iċ-ċirkustanza li fiha missirijietna semgħu għall-ewwel darba bl-aħbar it-tajba ta' Sidna Ġesu Kristu, ftit snin biss wara it-tluħ fis-sema ta' Ġesu. Meta San Pawl kien fi vjaġġ fuq il-baħar fi triqtu lejn Ruma bħala priġunier biex il-kawża tiegħu tinstema' quddiem Ċesari, Alla fil-providenza tiegħu tal-għaġeb oġbu li dan l-Apostlu jara l-arqa biex jiġi hawn Malta. Il-kliem ta' San Pawl li qal li sħabu wara li derlu l-anġlu meta t-tempesta kienet fl-eqqer tagħha kien dan: jeħtieġ li naħbtu ma' gżira. Atti kapitlu 27 vers 26. Bil-fors li dal-kliem jagħtina x'naħsbu li Alla kellu ħsibijiet kbar fuq Malta meta rriedu li f'dawk iċ-ċirkustanzi jasal fostna l-Apostlu tal-Ġnus. San Luqa fl-Atti semmi l-laqa sabiħa li missirijietna għamlu lill-Apostlu u l-sħabu. Kollox 276 ruħ. Bla dubju, tul it-3 xhur li dan fostna San Pawl xandar it-twemmin fi Kristu Ġesu u kien għadu kif miet u rxoxta anqas minn 30 sena qabel. Ix-xandir ta' Pawlu kif ukoll il-mirakli li għamel kellhom effett kbir fuq il-poplu Malti ta' dak iż-żmien u aċċetta id-don tal-fidi li bi grazzja speċjali ta' Alla baqgħet nieżla minn ġenerazzjoni għall-oħra sal-ġurnata tal-lum. Huwa emnut li kif kien soltu jagħmel San Pawl f'kull pajjiż li jżur, huwa waqqaf il-Knisja fuq artna u anki ta' skont it-tradizzjoni l-ewwel isqof tagħha fil-persuna ta' Publiju, il-prinċep tal-Gżira. Din hija l-akbar festa tagħna l-Maltin meta Maltin bħala Maltin insara, bija nuru kemm aħna kburin u nissejħu ulied San Pawl. Fis-sena 60 meta sar in-nawfraġġju, il-ftit eluf ta' Maltin kienu pagani jaduraw ix-xemx, il-qamar u Allat Foloz. Kien San Pawl li tom it-twemmin f'Alla wieħed veru ħaj u f'Ġesu Kristu msallab is-Salvatur tal-bnedmin. Dan it-twemmin missirijietna għaddew ħlilna bla mittifes minn ġenerazzjoni għall-oħra. Jalla aħna wkoll bl-istess mod nadduh lill-uliedna u lill-ulied uliedna. Huwa tassew xieraq li aħna l-Maltin kull sena infakru l-ġrajja ta' dan in-nawfraġġju u fl-istess ħin nagħmlu festa solenni lil San Pawl bħala missier tagħna l-insara Maltin. In-nawfraġġju ta' San Pawl hu t-titular ta' waħda mill-parroċċi tal-Belt Valletta, kif ukoll dik tal-Munxar ġewwa Għawdex. Kif kien xieraq, il-Knisja f'Malta tfakkar dan il-jum providenzjali bħala festa kmandata. U għalhekk illum hemm l-obbligu ta' smigħ tal-quddies. Nitolbu llum lil Alla li jagħmel li Malta iżżomm sħiħ u bla mittifes it-tagħlim li San Pawl tagħna bil-kliem u bl-eżempju tiegħu. Il-Knisja f'Malta trotħajl il-mulej għaliex sejħilha mid-dlamijiet ta' dnub u mid-del tal-mewt li fihom konna qegħdin ngħixu. U daħħalna fid-dawl tiegħu tal-għaġeb meta batilna lill-Apostlu tiegħu ixandrilna l-bxarat tajba tal-Evanġelju. Din li ġejja hija silta mid-diskors tal-Qaddiż Papa Ġwanni Pawlu II meta kien ġie Malta u għamel dan id-diskors fuq il-fosos tal-Florjana fl-2001. Il-wasla tal-Apostlu fuq ix-xtajta tagħkom kienet drammatika. San Luqa jirrakkonta l-vjaġġ fil-maltemp u kif ma setgħu jagħmlu xejn il-baħħara u l-passiġġieri hekk kif il-ġifen inkalja u beda jinqasam. Dan kollu nsibuh Fatti kapitlu 27. U smajna b'liema mod inħelsu meta ħlisna mill-għarqa silna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. Atti 28.
Fil-providenza ta' Alla, Malta kellha tħaddan l-Evanġelju fil-jiem bikrija tal-Kristjaneżmu. Inroddu ħajl il-mulej għal tjubitu, għall-ġubijiet tiegħu mal-bnedmin, hekk jgħid Salm 107 vers 15. Fedeltà lejn l-Apostlu Pawlu, missierkom fil-fidi, intom magħrufin mal-Knisja kollha għad-devozzjoni u l-ħeġġa missjonarja tagħkom. Malta għandha wirt nisrani mill-akbar li tihom intom għandkom raġun tkunu kburin, imma dak il-wirt u wkoll don li jitlob responsabbiltà kbira. San Pawl wasal Malta bħala priġunier fi triqtu lejn Ruma. Għal 2 millenji bqajtu fedili lejn is-sejħa li ħarġet minn dik il-laqa singolari. Illum is-suċċessur ta' Pietru jixtieq iwettaqkom fl-istess fidi u jħeġġiġkom fl-ispirtu ta' tama u mħabba nisranija. Jitlob biex bħal missirijietkom intom ukoll tagħtu frott tajjeb u bil-bosta. Siġar tajba jagħtu ħafna frott tajjeb. Il-pożizzjoni ta' Malta fl-Ewropa u fil-Mediterran tagħmilha eredi mod speċjali ta' tradizzjoni kulturali sinjura li l-qalba tagħha hi l-umaniżmu tal-Vanġelu. Ożżu s-sejħa nisranija, kunu kburin tal-wirt reliġjuż u kulturali, ħarsu lejn il-ġejjieni b'tama u imxu b'ħeġġa ġdida biex tagħmlu dal-millenju ġdid żmien ta' solidarjetà u paċi, ta' mħabba għal ħajja u rispett għal ħolqien ta' Alla. San Ġwan Battista de la Salle jgħid dan il-kliem: Għandek xorti kbira li inti għaraft il-verità u li twilidt u trawwimt fir-reliġjon nisranija. L-ewwel ħaġa li għandek tagħmel hija li tieħu ħsiebha u tippersevera. Inti tħossok imħeġġeġ f'din il-ħaġa bħalma kien San Pawl billi żamm ir-reliġjon Ludija. Il-Papa Benedittu waqt iż-żjara tiegħu f'Malta fl-2010 għalinna dan il-kliem. Dawk il-kelmiet jeħtieġ iżra li naslu fi gżira fil-kuntest oriġinali tagħhom huma sejħa għal kuraġġ quddiem dak li mhux magħruf u fiduċja kostanti fil-providenza misterjuża ta' Alla. In-nawfraġi fil-fatt intlaqgħu bil-qalb mill-poplu Malti li mexa wara l-gwida mogħtija minn San Publiju. Fil-pjan ta' Alla, San Pawl b'hekk sar missierkom fil-fidi nisranija. Bis-saħħa tal-preżenza tiegħu fostkom l-Evanġelju ta' Ġesu Kristu rabba eruq sodi u ta' frott mhux biss fil-ħajja ta' individwi, familji u komunitajiet, iżda wkoll fil-formazzjoni tal-identità nazzjonali ta' Malta u tal-kultura vibranti u distintiva tagħha. Komplu esploraw l-għana u l-fond tar-regal ta' Pawlu lilkom u kunu żguri li tadduh mhux biss lil-uliedkom iżda wkoll lil dawk kollha li tiltaqgħu magħhom illum. Ejjew nozzu b'għoża l-aktar kbira il-fidi li ksibna mingħand San Pawl, mhux biss individwalment iżda wkoll bħala nazzjon, bħala ġens. Ejjew nitolbu lil San Pawl l-Apostlu tal-Mulej biex jenna nkunu apostli li naqdu lill-Knisja b'qalb safja, nkunu xhieda tal-verità u taż-żbuħija tagħha f'dan id-dlam ta' żminijietna. Din li ġejja hija talba ta' Monsinjur Lawrence Kakija. Ejja mulej Ġesu f'nofs dan il-poplu. Ejja b'dik il-qawwa li bija żortu l-ewwel darba permezz ta' San Pawl 2000 sena ilu. Ejja mill-ġdid fil-qlub tal-Maltin li ċaħduk jew insewk. Ejja fil-ħajja ta' dan il-poplu kif ġejt permezz ta' Pawlu u għamiltu poplu ġdid. Ejja mulej fil-Knisja Maltija u għatija ħajja ġdida. Ejja fil-familji Maltin, ejja fl-aqdiet, ejja fost il-morda u ejja fit-tmiem tal-ħajja ta' kull Malti u ta' kull Maltija, sabiex ebda wieħed u waħda minn dawn uliedek ma jintilfu jew tintilef, imma jiġu jgawdu lilek u lilu fis-sema għal dejjem ta' dejjem. Amen.